Hekk kif ninsabu fl-aħħar ftit ġranet tas-sajf, problema li kkaratterizzat is-sajf Malti ta' din is-sena jidher li se tkompli tippersisti fejn kienu ħafna l-konsumaturi li lmentaw ma' net news li mhumiex qed isibu biżżejjed ħalib x'jixtru. Saħansitra tlieta filgħodu rċevejna l-menti minn konsumaturi minn Ħaltarxien u anke minn Santa Venera li qalu li meta marru jixtru l-ħalib tal-ħanut qalilhom li setgħu jieħdu biss kartuna waħda għal kull familja. Dawn il-konsumaturi qalu li peress li bħalissa tfal għadhom ma bdewx l-iskola, il-konsum tal-ħalib fid-dar jiżdied, speċjalment fejn ikun hemm tfal żgħar. Dan qed iwassal biex il-konsumaturi qed ikollhom jażlu prodotti oħra li skont huma mhumiex tal-istess kwalità. Tkellimna wkoll ma' Sidien tal-ħwienet li kkonfermaw li qed jingħataw ammont żgħir ta' ħalib xi bijaw. U dan qed iwassal biex il-konsumaturi ma jsibux biżżejjed ħalib x'jixtru. Kelliem mal-kumpanija Benna qal li d-domanda l-ħalib frisk u prodotti tal-ħalib qed dejjem tiżdied u dan peress li żdiedet il-varjetà tal-prodotti kif ukoll żdiedet il-popolazzjoni. L-istess kelliem qalilna li l-kumpanija qed taħdem fuq pjan strateġiku fit-tul biex tipprova tlaħħaq mat-talba għal ħalib frisk mingħajr ma jkollha bżonn tirrikorri għal ħalib importat jew alternattivi tal-ħalib.